Nhar is-Sibt li għadda l-kellim laburista Leo Brincat żvela kif karkassi infettati mill-Afrika ta' fuq bil-marda tal-Ilsinu Dwiefer kienu qed jinħarqu fl-inċeneratur tal-Marsa. Każ li kien ikkonfermat ftit tal-ħin wara fi stqarrija mill-MEPA. Il-ħadd filgħodu f'Santa Luċija l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li l-MEPA kellha id-dover li titkellem mill-ewwel waqt li saħaq li r-responsabilità taqa' fuq il-Ministru Mario De Marco li taħtu għandu din l-awtorità. Fl-istess ħin talab li jissir inkjesta indipendenti. Matul il-jum ta' 2 News bad sensiela ta' mistoqsijiet dwar dan il-każ lill-Ministru De Marco. Staqsejna lill-Ministru Mario De Marco meta sar jaf f'dan il-każ, x'azzjoni ordna li tittieħed u jekk għadux qed isir ħruq ta' karkassi infettati. Staqsejna wkoll għaliex il-MEPA ma tkellmitx dwar dan il-każ mill-ewwel malli saret taf bih u jekk hux ser tintlaq' talba biex issir inkjesta. De Marco iżda ma wieġeb l-ebda waħda minn dawn il-mistoqsijiet. Fl-istess ħin Mario De Marco ma aċċettax lanqas stedina biex it-tlieta filgħodu jieħu sehem fil-Breakfast News ta' One. U dan għaliex skont il-Ministru Mario De Marco f'dawk il-ħinijiet se jkollu impenji oħra.